Ir-residenti Ġiljaniżi l-aktar dawk li jgħixu fil-qalba l-antika ta' San Ġiljan l-4 filgħodu setgħu jiċċelebraw dik li huma qed iqisu bħala rebħa għall-lokalità tagħhom. Dan wara li l-awtorità tal-ippjanar irrifjutat applikazzjoni għal żvilupp enormi f'waħda mill-aktar toroq dojoq ta' San Ġiljan. L-iżvilupp li kellu jsir fit-tela ta' Birkirkara, żona antika b'binjiet ta' żewġ sulari, kien se jsir f'żewġ fażijiet u kien se jara l-ewwel it-twaqqih ta' dar antika ferm maħsuba li hija l-iktar waħda antika fiż-żona sabiex jingħata aċċess għall-binja u mbagħad it-twaqqih ta' binja oħra wkoll waħda antika. L-iżvilupp kellu jinkludi 57 appartament, ħwienet varji u uffiċini fuq medda ta' art bejn triq Santelija u t-tela ta' Birkirkara. Tul is-smieħ quddiem il-bord tal-Kummissjoni tal-Ippjanar twassal fost l-oħrajn l-appell tas-Sindku ta' San Ġiljan, Albert Buttigieg, illi qal li l-approvazzjoni ta' dan l-iżvilupp kien qed jgħid lill-Ġiljaniżi biex jitilqu minn pajjiżhom. U insista li din iż-żona hija prattikament l-aħħar waħda mhux mittifsa mill-qalba ta' San Ġiljan. U saħaq li ma jistax ikun li residenti jibqgħu jitpoġġew l-aħħar u li l-policies tal-ippjanar jibqgħu jiġġebdu skont kif jaqblinna biex issa San Ġiljan bilkemm għadu jintaraf. Il-Chairperson tal-Kummissjoni għall-Ippjanar Martin Camilleri fil-preżentazzjoni tad-deċiżjoni tal-Kummissjoni qal li l-iżvilupp kif propost imur kontra policies tal-ippjanar eżistenti u jistona mal-kumplament tal-bini f'din iż-żona. Fl-ewwel reazzjoni tagħha Estrid Vella f'isem Flimkien għall-Ambjent Aħjar irringrazzjat lill-Kummissjoni għad-deċiżjoni li ħadet u deskrivieta bħala rebħa għall protezzjoni tal-wirt ta' pajjiżna.